U Mother Teresa qatt ma għamlet kondizzjoni lill-Alla. Għalhekk labes fideh. Littra ta' mħabba Alla jrid jiktibha, mhux aħna. U Mother Teresa kienet dik illi dina il-fiduċja u t-tama tagħha kienet tagħmilha li kapaċi tkun serena fiċ-ċirkostanzi kollha. U allura xi wħud jaħsbu li kienet imprudenti. Ġifieri ma ħsib li kienet dejjem prudenti 100%. Kien hemm mumenti meta hija setet kienet iktar għalija, tagħmel ma li bħal kull bniedem ieħor. Imma ma jfissirx li għaliex hija ma kienx dejjem 100% perfetta, ġifieri ma kienx qaddisa. L-Qudusija mhix il-perfezzjoni, l-Qudusija hija l-imħabba sħiħa. U minnu dajjeb jista' jħobb mod sħiħ. Mhux mod perfett, imma mod sħiħ. Għax hekk tifel jagħtik ħelwa qed jagħtik qalbu, mhux jagħtik mitlira biex jgħidlek isma' imħabba perfetta. Ġifieri, u din għalmiti li Mother Teresa kienet tgħid dawn l-affarijiet. Waħda great love in small things, imħabba kbira fi ħwejjeġ żgħar. Mela jiena m'hemmx għalfejn nimpressjona lil ħadd. U l-inqas lil nifsi u l-inqas lil Alla. Jiena ix-xogħol tiegħi mhux li nagħmel affarijiet kbar, imma li npoġġi l-imħabba kollha għal Ġesu, ħobb lill-Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha. Tħobb l-imħabba kollha f'dak li tista' tagħmel. Issa jekk jiena nista' nagħmel nagħmel tu. Jekk nista' nagħmel 5 nagħmel 5. U dina il-kapaċità jinkella dina dan id-donek li tpoġġi qalbek dak illi se jagħmel lill-Alla preżenti hija l-imħabba. U allura kienet dejjem dal-aċċent kien jgħinha biex hija tibqa' żgħira. Ma riditx istituzzjonijiet, ma riditx tibni sptarijiet. Il-flus ma riditx illi tagħmel investimenti. Niftakar darba tgħidli qed niġi wieħed sinjur titini ħafna flus. Għal-fqar għalli ma sa mhux tmur taqbad tunfoqhom daw ta' għalli Mother Teresa qed tgħid. Għalli sa daw poġġihom il-bank. Ħalli inti jkollok il-maxijiet u dejjem ikollok il-flus mbagħad biex tgħin. U qalt li hekk Mother Teresa qalt li I told him no. Thank you. Because I want to remain as free as a bird. Illi jiena nixtieq illi nibqa' ħielsa bħala asfur. Mela jiena m'għandix irbit ma' ebda bank. Ħafna paroli illi da Hitchens dil-kritika li qed nagħmlu issa juru biss kemm ma jafuhiex Mother Teresa. Allura qed jiġġudikawha bil-kriterji tagħhom. Imma flus kellha u flus ħliet u xi wħud jaraw bħala imprudenza darba minnhom kon Kalkutta. U ġew jedula Mother. Dawk il-containers li waslu fil-port ta' Kalkutta qed jisirquhom kulħadd dieħel u kulħadd jisraq.
Ara se tagħmel, poġġi xi għassa xi ħaġa, biex ma jieħduhomx. Tafx qalet hi? Qalet dak mhux għall-fqar qegħdin, ġew jieħduhom huma. Qed tifhimx libertà, issa aħna rridux imprudenza. Imma tkun altru spirtu ħieles biex inti tgħid isma' mhux jiena ġibt il-ħobs qed nagħtihulek mela allura ħa nagħmel il-ħassa biex inkun jiel li nwasslu l-ħobs. Imma dak mhux għalik, issa inti ħadtu inti mingħajr ma għaddejt mill-permess tiegħi. Għax jiena ma neżistix, li teżisti huwa inti biss. Dik il mħabba vera. Mhux se nagħmel jien, imma li inti tieħu dak li għandek bżonn. U hawnhekk naħseb jiena Madre Teresa għandha ħafna x'tallimna. U din il-konkretezza tal-fidi tagħha, daqskemm hija fidi imma fidi għolja ħafna, merfuqa ħafna, nobbli ħafna u profonda ħafna, imma daqshekk ieħor hija fidi sempliċi bħal di tal-Midalja Merkoluża, bħal memorare. Konna sejrin Ruma fl-imkien kont fil-karozza magħha biex immorru għal-ġġili tal-Pentekoste per eżempju u trafik mhux se naslu fil-ħin. U baqa' bżeti għadli okay, let's recite the memorare. Memorare huwa talba l-Madonna partikolari insomma li hija popolari ħafna mos-Sorita ta' Madre Teresa. Ejn il-memorare biex twassalna fil-ħin. Hekk, sempliċi ħafna. Ma wasalniex fil-ħin. Ma wasalna fil-paċi. Ġifieri dik kienet il-konkretezza tagħha, tal-fidi tagħha, flimkien mal-profondità. Allura kienet din il-konkretezza kienet issib is-sabiħ tagħha u l-qawwa tagħha u l-kobor ta' din il-konkretezza għax kienet dejjem maquda u ħaġa waħda biex ngħidlek hija in-naħa l-oħra tal-munita tal-ispirtu, tal-ispiritwalità u tal-kontemplazzjoni tagħha.